Kumpaniji tal-iGaming u fit-teknoloġija moderna li ġejjin mill-kontinent Asjatiku u dak Amerikan huma interessati li jibdew in-negozju tagħhom f'Malta. Ħabbret dan il-kap eżekuttiv tal-kumpanija Maltija Sigma, Emily Mikallef, waqt intervista esklusiva ma' One News fl-isfond tal-Fiera Internazzjonali li organizzat f'Manila, il-Filippini. Ispjegat kif mill-20,000 delegat li jinsabu fl-Expo, 20 kumpanija barranija diġà esprimew l-interess li jiftħu uffiċini f'Malta waqt li jkunu hawn għall-fiera lokali li se ssir f'Settembru ġej fejn mistennija attendu wkoll ma' 12,000 delegat. Għandna interess qawwi għal Malta mill-eżibituri kemm tal-Asja u kemm tal-Amerika t'isfel. Huma interessati ħafna li jibdew jagħmlu business Malta imma wkoll li forsi jiftħu uffiċċji Malta. Mikallef qalet kif bħala parti mill-preparamenti li jsiru qabel kull Expo ta' Sigma, speċjalment f'kontinenti differenti, jaraw il-kultura u tradizzjonijiet tal-pajjiż, kif sar f'dan is-summit partikolari fejn f'kull kumpanija tara l-laqta lokali tal-Filippini. Business kif isir l-Asja mhuwiex l-istess bħal business kif isir l-Amerika t'isfel u mhuwiex l-istess bħal business li jsir l-Ewropa. Allura aħna ikonna nagħmlu ħafna żmien, nagħmlu ħafna riċerki qabel l-event kemm biex naraw x'jridu in-nies lokali imma kif ukoll biex naraw l-eżibituri tagħna li jkunu kemm internazzjonali u kemm lokali x'jridu huma. Sa dan it-tant Emily tenniet li wara s-suċċess ta' Sigma fl-Asja bħalissa għaddejjin it-tħejjijiet għall-Expo żgħira fi Sri Lanka fin-naħa ta' isfel tal-Asja bis-sem ta' 2500 eżibitur.